L-abbozz ta' liġi tal-koabitazzjoni jinsab lest u matul il-bidu tas-sena li ġejja se jkun hemm konsultazzjoni pubblika dwarha. Dan intqal waqt sessjoni oħra mis-sensiela Gvern li jisma' fejn din id-darba kien imiss lill-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli sabiex tiddiskuti mal-pubbliku il-miżuri li ttieħdu fil-Baġit 2016. Din is-sessjoni ta' Gvern li jisma' saret fl-Awtorità tal-Konsumatur fejn il-pubbliku seta' jeduka aktar ruħu dwar id-drittijiet tal-konsumatur u dan permezz ta' 3 information desks. Il-Ministru Dalli fakret li waħda mill-miżuri li ttieħdet waqt il-Baġit 2016 kien hemm dik li titwaqqaf il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza u tieħu post il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza. B'differenza minn dak li kien hemm qabel, din il-Kummissjoni se tkun qed timxi b'mod indipendenti u taqa' taħt il-kappa tal-Parlament. Meta mistoqsija mill-pubbliku dwar x'qed isir mill-Gvern sabiex ir-rata ta' impjiegi għan-nisa tiżdied, il-Ministru Dalli qalet li għalkemm għandna rata ta' aktar nisa li ggradwaw mill-irġiel xorta qed insibu diffikultajiet u l-Gvern qed jaħdem fuq dan ukoll. Introduċejna il-child care mingħajr ħlas għal familji għal koppji li jaħdmu jew anke mhux koppji, single mother jew single father, għax dan mhux għan-nisa biss. U rajna diġà żieda ta' 6% tan-nisa fid-dinja tax-xogħol minn meta introduċejna din il-miżura. Mistoqsija oħra mill-pubbliku li qajmet l-interess ta' bosta kienet dwar il-fond tal-lif tal-maternità li twaqqaf matul is-sajf li għadda. Il-Ministru deskrivi dan bħala pass importanti għaliex permezz tiegħu qed innaqsu kemm jista' jkun id-diskriminazzjoni. Kull employer iħaddem u ma jħaddimx nisa irid jagħti kontribut fih. Mbagħad il-maternity leave kollu ta' dawk in-nisa illi jaħdmu fil-privat jitħallas minn dan il-fond. Il-Ministru Dalli qalet ukoll li sabiex jinqataw l-abbużi fuq il-postijiet tax-xogħol se jkunu qed jiżdiedu 8 inspectors li apparti li jispezzjonaw fejn ikun hemm xi irregolarità ikunu proattivi u jagħmlu diversi spot checks għall-arrieda.